Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fil-Mużew il-Ħaġar fir-Rabat Għawdex għaddejja esibizzjoni bix-xogħlijiet tal-artist Taljan Piranesi u l-artist Ġermaniż Klinger li għalkemm għexu fi żminijiet differenti, it-tnejn kienu affaxxinati bl-element fantastiku fl-arti. Tis-sena il-pantomima tat-Teatru Manuel hi bbażata fuq l-istorja ta' Beauty and the Beast. L-attur Alan Montanaro se jirritorna fir-rwol ikoniku tad-dama. Revelation hija wirja magħmula minn xogħlijiet introspettivi u surrealisti li tniżlu mill-pinsel tal-artista Izzy Warrington. F'ta' żmien ta' festi il-Kor Kawlitanus qegħdin jippreżentaw programm mużikali mimli ta' qsbajda kemm fil-Gżejjer tagħna kif ukoll barra minn Xtutna.